Qed isir ix-xogħol ta' tindif fuq parti mill-bastjon ta' San Clement f'Bormla, dan ix-xogħol qed isir wara ftehim bejn l-Awtorità tal-Artijiet u Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni fejn tħejja pjan ta' interventi biex dawn l-istrutturi jiġu kurati mnadfin u preparati għall-użu ġdid fil-futur. Din il-parti tas-sit li tikkonsisti f'maħżen storiku fis-sistema ta' fortifikazzjonijiet importanti fil-Kottoniera kien għal snin twil magħluq u inaċċessibbli għall-pubbliku. Waqt żjara fuq il-post il-Ministru għall-Artijiet Stefan Zrinzo Zopardi spjega kif dan il-ftehim se jkopri x-xogħlijiet fuq ta' proprjetajiet pubbliċi. Dan huwa l-ewwel proġett li dawn iż-żewġ entitajiet qegħdin jagħmlu flimkien biex hawnhekk f'din il-binja li għandha valur storiku kbir jista' jsir it-tindif u minn hemmhekk jistgħu jibdew isiru studju analiżi kif jista' jingħata ħajja mill-ġdid. Preżenti wkoll fuq il-lan tax-xogħol kien hemm is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Indafa Pubblika Glenn Bettingfield. Siba tagħna għadha hawnhekk biex tagħti servizz permezz dan il-ftehim milli għandna mal-Awtorità tal-Artijiet qegħdin nagħtu dan is-servizz tagħna permezz tal-ħaddiem u ringrazzjahom tax-xogħol ħalli dan l-ispazju li ilu ħafna snin hawnhekk ilu ħafna snin magħluq jerġa' jingħata lura lin-nies.